Min Novembru nibdew naraw id-dwal ma' twieqi jew mal-faċċati ta' djar li jagħtu dera ta' ferħ kif ikun qed joqrob żmien il-miliet. Kif ukoll uħud mit-toroq ikunu mżejna disinji bid-dawn li bla ma trid titfa' ħarstek tammira sbuħija illi saħrek. Fi ġnien l-istazzjon f'Birkirkara iltqajna ma' Clinton De Bono li ilu snin jarma diversi toroq bid-dawn. Huwa spjegalna li kien missieru li nibed fih l-imħabba l-miliet u li flimkien kienu jarmaw id-dwal fit-toroq. Jien missieri dejjem kien f'daxxol, ġifieri ilu 18 sena mejjer, ġifieri minn qabel dejjem, u jien kont dejjem żgħir miegħu aħna konna dilettanti tal-festa wkoll, ġifieri minn hemm tibda l-ħajra, tkun dilettant tal-festa mbagħad tibda għax jekk ma tkunx dilettant inutli. Dan huwa xogħol li jirrikjedi ħafna ħin, saħansitra jibda ferm kmieni jipprepara disinji ġodda u jgħawweġ il-ħadid fil-forom li fl-aħħar mill-aħħar naraw imdendlin fit-toroq. Jibda mill-ħadid, ġifieri dak xogħli, ngħawweġ u nweldjaw, għandha ħbib tiegħi jweldja miegħi, u mbagħad spray, wara l-ispray nibdew nispray mal-ħadid, wara l-ispray tal-ħadid nibdew rope light, ġifieri rope light, fera lights. Għal-proċess għaddej, kif naslu għal-ferret u kun les, bat l-kumlikar il-finali biex niftel, biex il-xol jinxtel. Clinton tenna li kollu diversi tal-bit, ma speċjali mill-Kunsilli Lokali sabiex jżejnu t-toroq prinċipali tal-lokalitajiet tagħhom. Fil-fatt jekk tgħaddi minn raħal ġdid ħal Tarxin Birkirkara u ħażabbar fost oħrajn, żgur rajt id-dawl li rama Clinton De Bono. Clinton jieħu xogħlu b'serjetà li ma bħala. Fil-fatt, spjegalna li darbtejn infila kien rebaħ il-kompetizzjonijiet tal-armar tal-miliet li kunu saru f'raħal ġdid. Issa huwed jittama li bħalma n-namra għaddit għandu mingħand missieru jagħmel l-istess ma' bintu u n-neputi tiegħu biex dak li nbena snin ilu jibqa' dej fis-snin li ġejjin. Fil-fatt saħaq li jittama li bħalma jgħid il-Malti bin is-sena għandu nofsa.